Inawgurat il-laboratorju għar-riċerka solari fl-Istitut tal-Enerġija Sostenibbli tal-Università ta' Malta f'Marsa Xlokk. B'investiment ta' 5 miljun euro, il-laboratorju jintuża biex issir riċerka fosthom dwar materjali li jintużaw għal ċelluli solari fost oħrajn. Spjeganna aktar fid-dettall tal-ħidma li ssir f'dan il-laboratorju id-direttur tal-Istitut tal-Enerġija Sostenibbli Luciano Molestanjo. U aħna bażikament qed nagħmlu riċerka kemm fuq il-materjali eżistenti kif ukoll fuq materjali futuri. Fuq il-materjali eżistenti qed nagħmlu riċerka biex naraw kif nistgħu nimpruvjawhom. Fuq materjali futuri nagħmlu riċerka kif nistgħu nagħmluhom. Il-laboratorju huwa maqsum fi tnejn. L-ewwel laboratorju jikkonsisti fil-kmamar separati li jinkludu mikroskopi għal preparazzjoni ta' kampjuni fosthom tal-ittestjar taċ-ċelloli solari. It-tieni laboratorju huwa mimli b'aktar apparat modern. Fil-fatt f'dan il-laboratorju hemm apparat li fid-dinja hawn biss 10 minnu. Dan l-apparat ta' warajja l-isem tiegħu laser scattering tomograph li ma tfissirx għal ħafna nies. Bażikament huwa biċċa apparat sofistikata ħafna li nistgħu nużawh biex il-materjal li minnu nagħmlu l-fotovoltaiċi naraw il-livelli, il-difetti fih. Is-sena li għaddiet l-istitut laqal fuq minn 20 student tal-Erasmus, kif ukoll studenti Maltin. Studenti li jibbażaw l-istudji tagħhom kemm fuq livell ta' masters kif ukoll fuq livell ta' dottorat.